Is-silenzju tal-imdina nkiser bid-daq kontinwu ta' tnabar hekk kif għal 5 darba konsekutiva il-Festival Medjevali fl-Imdina reġa' qajjem din il-belt sikta. Mill-bieb ewlieni tal-imdina daħlu n-numru ta' personaġġi protagonisti matul dan il-festival. It-toroq u l-pjazzett imżejna f'ambjent medjevali imtlew bl-artiġjani, artisti u atturi Maltin. Ma' kull rokna u pjazza saru rappreżentazzjonijiet tal-ġrajiet tal-imoddi, pattiċ Malti medjevali, bejjiet tal-iskjavi, kċina medjevali, falkunerija u grupp ta' żbandieratori minn Sqalija, San Marino u Viterbo l-Italja. Bħala Group Show of Arms, ġifieri ilu mill-ewwel edition tal-Medieval Imdina, jiena l-ewwel darba tiegħi bħala Medieval Imdina. Pjazza San Pawl quddiem il-katedral ukoll tlibset il-libsa medjevali u d-daq ta' trombi u tnabar paxxar widnejn tat-turisti li kienu preżenti kif ukoll ta' bosta familji li biħġarhom marru jesperjenzaw l-imdina fl-epoka tal-imoddi. Ma naqsux il-ġellieda ribelli li dari xerdu demmhom biex jiksbu din il-belt taħt idejhom. L-ispettaklu niżel tajjeb mal-udjenza. Sabiħ ħafna, attrajenti, jien ħoss li għaw xtara u anka turisti u xi ħaġa vera pożittiva ngħidu hekk. Mhux l-ewwel darba, naħseb it-tielet darba. X'taħseb fuq din is-sena? Tajjeb, notu pjaċir. Well, we just arrived half an hour ago, so we haven't managed to see much apart from the flag throwing or what it was called, yeah? I saw the beautiful horses down here as well. Ġejt kemm il-darba tul is-snin ġifieri biex tawwal kull dak kont ukoll qed nixbiex xi ritratti tal-avveniment. We are enjoying very much and very lucky to see this big festival. Din l-attrazzjoni hija popolari ferm mal-Maltin kif ukoll mal-barranin li jżuru xtutna.